Afriqija Airways hija kumpanija tal-ajru kontrollata mill-Istat Libjan u nħolqot fl-2001 meta dak iż-żmien kien hemm il-Kurunell Muammar Gaddafi. Din il-kumpanija li l-flotta tagħha tlaħħaq 7 ajruplani topera f'19 destinazzjoni u fil-maġġor parti ttir bejn bliet Libjani u lejn Istanbul. Huwa fatt magħruf li qabel ir-Rivoluzzjoni Libjana l-arma fuq wara tal-ajruplan kienet tur in-numru 9999. Din kienet referenza ċara d-dikjarazzjoni ta' Sirte li ġiet iffirmata fid-9 ta' Settembru tal-1999. Pompa li ma bħala Gaddafi u mexxejja Afrikani oħra kienu ħalfu li joħolqu l-Unjoni Afrikana. Wara r-Rivoluzzjoni l-arma tal-ajruplan inbidlet għal waħda skura bitlet faxex blu. Huwa fatt magħruf li din il-linja tal-ajru kienet ikkontrollata mir-reġim ta' Gaddafi u saħansitra meta l-unika persuna missjuba ħatja fil-ġuri tal-Lockerbie għal Megrahi inħeles mill-ħabs fl-Iskozja inġab lura l-Libja permezz ta' ajruplan tal-Afrikija. Minħabba rivoluzzjoni Libjana, il-linja tal-ajru għada sal-lum ma qammitx fuq saqajja l-kollox u dan minħabba li qatt ma ħarġux permessi biex din il-linja ttir fl-ispazju tal-ajru Ewropew. Huwa mistenni li sal-2020 din il-linja tal-ajru se jkollha ajruplani ġodda li jkunu konformi mat-talbiet tal-awtoritajiet Ewropej biex dawn jitħallew joperaw lejn l-Ewropa. Sa dan it-tant l-akbar inċident marbut ma' din il-linja seħħ fit-12 ta' Mejju ta' 6 snin ilu. Dakinhar ajruplan tal-Afriqija li kien telaq minn Johannesburg iġġarraf u nieżel fi Tripli bil-persuni abbord mietu kollha ħlief tifel Olandiż.